Kmieni il-ħadd filgħodu, impjegat tal-istabbiliment Sterling Jewellers f'Taslima, ħadet il-qatt ta' ħajjitha hekk kif marret biex tiftaħ il-ħanut u ma sabet xejn għajr vetrini vojta, sejf zgassat u toqba kbira fil-ħajt. Dan wara serqa li aktarx saret bejn il-lejl tas-Sibt u l-Ħadd. Bis-serqa kienet waħda ippjanata sal-anqas dettall. Huwa mifhum li il-ħallelin daħlu minn residenza fit-Triq Santa Rita, ħattew il-ħajt tal-kċina u daħlu fl-istabbiliment tal-ħwejjeġ Dorothy Perkins. Bil-ħallelin allegatament nifdu il-ħajt biex ikunu jistgħu jisirqu mill-ħanut tal-ġojellerija Sterling. Minħabba il-loġistika ta' kif seħħet din is-serqa, sorsi fuq il-post qalu li l-probabilità hija li din is-serqa ma saritx minn ħallel wieħed iżda minn grupp ta' ħallelin professjonali. Bid-dar li ntużat f'din is-serqa kbira huwa mifhum li ma jirrisjedi ħadd fiha kif l-anzjan li kien jgħix fiha jinsab rekoverat f'dar tal-anzjani. Kien għalhekk li l-ħallelin kellhom ħin biżżejjed biex iħottu parti mill-ħajt tal-kċina ta' din ir-residenza. B'sorsi fuq il-post qalu li l-probabilità hija li x-xogħol ta' tkissir kien ilu li sar u li matul il-lejl li għadda il-ħallelin fetħu l-aħħar parti tal-ħajt li wassal għal-ħanut Dorothy Perkins. Sorsi fuq il-post qalu lil One News li l-ħallelin allegatament sabu mod kif jitfu s-sistemi kollha tas-sigurtà li kien hemm fiż-żewġ ħwienet involuti. Qed jiġi allegat ukoll qabel ħarġu il-ħallelin serqu wkoll il-filmati kollha mill-kameras tas-sigurtà. L-ewwel pulizija li waslu fuq il-post kienu żewġ uffiċjali mir-Rapid Intervention Unit fejn daħlu fl-istabbiliment u mxew wara il-passi tal-ħallelin li wasluhom fid-dar tal-anzjan. Immedjatament wara waslu numru ta' uffiċjali għoljin tal-korp tal-pulizija, fosthom l-ispettur Jonathan Rensley mid-distrett ta' Taslima u l-assistent kummissarju Alexandra Mamo flimkien mal-uffiċjali tax-xena tar-reat. L-inkjesta maġisterjali qed titmexxa mill-Maġistrat Anthony Vella li għal xi ħin kien ukoll preżenti fix-xena tar-reat.